qed jinjorawna, se nibqgħu nippersistu, neħtieġu r-risposti. Sosna dan il-professur Andrew Azzopardi f'kollegament mal-programm NetLive il-ġimgħa fil-għaxija fejn tkellem dwar is-sala 1B fl-Isptar Monte Carmeli, sala illi issa spiċċat vakata bil-irġiel illi kienu qed jirrisjedu fiha jitkeċċew il-barra. Wara jiem ta' kritika fejn intqal, inkluż minn Azzopardi nnifsu li dawn il-persuni li huma maħkumin mill-vizzja ta' sustanzi illeċiti jew sansitra b'kundizzjonijiet ta' saħħa mentali dawn in-nies minflok instabilhom lok ieħor fejn jirrisjedu twadbu għal rieħhom fit-toroq. Azzopardi jgħid illi ilu għal dawn l-aħħar xhur jinsisti fuq titjib u soluzzjoni adegwata għal dawn in-nies kemm fuq livell soċjali kif ukoll ministerjali madankollu l-affarijiet baqgħu l-istess. Dimna kienet sala xejn, tul ma kellha kienet dormitorju, kulħadd f'daqqa, ipejpu jieklu, it-toilet eżatt mal-kamra, m'hemmx parlatorju, m'hemmx time out room, m'hemmx bitħa, m'hemmx emergency exit, m'hemmx twieqi li jidħol l-arja minnhom, m'għandhomx kien hemm min ilu hemmhekk kważi 14-il xahar ma jkun ħareġ qatt fiha. Huwa sostnalli il-qofol intlaħaq bl-arroganza ta' kument tal-Ministru Ġotjana Bela fejn sa illi jekk ma jogħġobhomx jitilqu l-barra biex issa tkeċċew għaliex din is-sala ma kienet sala xejn. Intant Andrew Azzopardi fakkar illi l-Ministru Abela dar minn kliemu bil-Gvern l-ewwel jgħid li se jagħlaq l-Isptar Monte Carmeli u jdawru f'residenza l-anzjani biex issa se jżommu miftuħ. Però long term cases se jibqa' Mount Carmel. Mela l-Isptar Monte Carmeli mhux vera se jingħalaq għan-nies bil-problemi ta' saħħa mentali se jibqa' jintuża u dik hija oħra illi irrid spjegazzjoni għalija għaliex tmur kontra dak kollu il-messaġġi kollha li kienu qed jingħataw f'dawn l-aħħar żmien. Huwa saħaq illi jeħtieġ rinnovar b'mod immedjat għaliex in-nies jibżgħu jmorru jieħdu l-kura f'dan il-post. Li nies li jixtiequ jmorru jieħdu trattament jibżgħu jmorru ġodda l-istat. U wara ma nismax min jgħid għaliex aħna il-babaw huwa is-servizz fiżiku illi laqqas jistgħu jagħtu servizz sew in-nurses, it-tobba, il-psikoloġi, eċetera, minħabba nuqqas ta' faċilitajiet. Intant, huwa insista li ma jistax ikun illi l-Gvern jibqa' jattakka lill-medja u għandu jxammar il-kmiem u jammetti illi xi ħaġa trid issir b'mod effettiv u immedjat. Kollox fil-medja waħlu, imma huwa responsabilità ta' dan il-bini li issa CEO ġiet sospiża u raġem CEO acting CEO, l-acting CEO provajtni kontattja magħha ma tweġibx. Is-sitwazzjoni hija kaotika. Francesco Catania, Net News.